L-imħażabbar Joseph Muscat fakkar li l-Gvern nefaq 400,000 euro f'konsulenzi fuq ir-rotot ta' trasport pubbliku li ħafna minnhom ingħataw lil kandidati nazzjonalisti. Fl-aħħar sigħat reġa' tħabbar tibdil drastiku f'dawn ir-rotot u għalhekk li l-Gvern huwa fid-dmir li jġib lura dawn l-400,000 euro. 48 siegħa biss qabel ma tħabbar dan l-aħħar tibdil, il-Gvern stess ħareġ jiftaħar lin-nies li jużaw tal-linja żdiedu bi 22%. Iżda wara sar magħruf li dawn kienu jinkludu nies li qed ikollhom jaqbdu aktar minn karozza waħda. Waqt li saħaq li l-falliment fit-trasport pubbliku biddel għallar il-livell tal-għajxin ta' ħafna persuni, il-mexxej Laburista staqsa min se jġorr ir-responsabilità għad-deċiżjonijiet żbaljati li ttieħdu. Imma fl-aħħar mill-aħħar aħna għalina jgħid Xostingat, jgħid Manuel Delija, aħna lilna persuna waħda responsabbli hemm mill-fjask tal-karozzi tal-linja u dik il-persuna hija Lawrence Gonzi responsabbli direttament. Il-Prim Ministru ma jistax jibqa' jinħebba lanqas fil-każ tal-allegata korruzzjoni fil-privatizzazzjoni tas-super yachts. L-Uffiċċju tal-Prim Ministru u l-Ministeru tal-Finanzi minkejja li kellhom qudiemhom dawn l-akkużi seri baqgħu ma resqux il-każ lill-Pulizija. Tonio Fenek investiga l-każ huwa u qal li ma sab xejn ħażin. Il-mexxej Laburista qal li l-Pulizija bdiet tinvestiga biss wara li l-każ qajjem minnu fil-Parlament u issa qed jirriżulta li hemm persuna li mbdew proċeduri kriminali kontra tagħha. Staqsa kemm kien ikun aktar faċli xogħol il-Pulizija kieku l-każ kien referutila mill-ewwel u x'tip ta' evidenza seta' tinqerdet sakemm il-Pulizija bdiet tinvestiga. Għalhekk Tonio Fenek issa jrid iġorr ir-responsabilità politika. Da dan kollu barra l-Ministru tal-Finanzi jekk jkompli jipproteġih huwa mill-ġdid responsabbli Lawrence Gonzi li ma jistax jistaħba wara subajh. Joseph Muscat qal ukoll li l-Prim Ministru ma jistax jibqa' jistaħba fuq dikjerazzjoni mill-aktar gravi li saret fl-inkjesta dwar il-każ ta' Cyrus Aingerer. L-imħallef imqabbad mill-Gvern qal f'din l-inkjesta li ma jistax jeskludi li l-Pulizija ħaffet il-proċeduri fil-qorti kontra Aingerer hekk kif dan iddeċieda li ma jibqax fil-Partit Nazzjonalista. Dikjerazzjoni bħal din jekk ma tinkwetax lill-Prim Ministru li tinkwetani ħafna, saħaq il-mexxej Laburista Joseph Muscat. Jinstab ġeru maqtul bruttalment imsalla fuq salib u mdendel ma' bib ta' residenza privata fil-Mosta. Kien assis li rapporta il-każ lill-Pulizija kmien il-ħadd filgħodu li marru fuq il-post u sabu din ix-xena makabra. Is-salib iddendel rasu l-isfel permezz ta' fidiferru mal-ħabbata tal-bib. Hekk kif ġriet l-aħbar bdew il-kummenti fuq is-sit elettroniku Facebook. Uħud jiddeskrivu lil min wettaq dal-lat bruttali bħala persuna bla qalb. Oħrajn appellaw għal pina ħafna iktar ħorox. Dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Anthony Mikallef Trigona waqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Dan huwa t-tielet każ f'inqas minn 5 xhur li fih seħew każijiet ta' moħqrija tal-annimali. Charlon Borch kellu personalità li ssaħħar lil kulħadd. Dan Charlon kien ilaħħaq ma' kulħadd fil-waqt li kellu ftit ħin għalih. Dejjem kont taraħ minn ta' quddiem. Konna naraw fuq il-lifter dejjem jagħti daqqatit sew jekk għall-festa ta' San George, għall-Winefest, għall-Springfest jew għall-ġimgħa l-kbira. Dawn kienu kliem Dunkarist fl-omelija li fiha fakkar il-memorji sinifikanti li għandu tal-karattru sempliċi ta' Charlon. Il-memorja ta' Charlon jerfa' l-vara fil-ġimgħa l-kbira. Memorja importanti għal ommu Marcel, hekk kif tul il-funeral kollu żammet manqa magħha ritratt ta' Charlon li jibes taref fih fil-ġimgħa l-kbira. Tul il-funeral għajnejn Marcel il-ħin kollu fuq dak ir-ritratt. Għajra l-meta tħares ċas lejn it-tebut, bħal donna ma tistax temmen li dak l-istess Charlon tar-ritratt issa qiegħed f'tebut. Nhar il-ġimgħa Marcel u George qaluli li m'għandhomx indiema għax dak kollu li kellna ntuh tajniulu. Għall-kliem ta' Dunkarist, Mr. Charlon li qatt l-aħħar mumenti mibnu jipprova jsalvah xengel rasu. Charlon kien persuna attiva fil-lokalità ta' Ħal-Qormi. Xida ta' dan waqt il-logħba futbol tas-sibt li għadda, il-kaptin tat-tim ta' Ħal-Qormi Joseph Farrugia ippreżenta bukkett fjuri qalb is-supporters, sinjal ta' rispett lejn Charlon li kien isegwi t-tim tal-futbol tal-lokalità tiegħu. Ngħidulkom grazzi George u Marcel li tajtuna lil Charlon, rigal mill-isba. Ħal-Qormi għandu biex ikun gburi. Lights will guide you home.
Waqt laqa fil-Każin Nazzjonalista fis-swieq il-Ministru Dolores Cristina qalet li fil-bidu ta' din is-sena skolastika kien hawn anqas problemi minn snin l-oħra. Iżda l-avveniment li ġraw fl-aħħar ġimgħat jiġdu mod ieħor. Din is-sena l-ġenituri sabu ma' wiċċhom problemi kbar meta ġew biex jixtru l-uniformijiet għaliex it-tender inħareġ tard. Bil-konsegwenza li qatt ta' studenti qed ikollhom imorru l-iskola partijiet tal-uniformijiet nieqsa. Din is-sena nqalgħu wkoll problemi għal studenti li għadu għal low levels fejn 90 student irċivew riżultat ħażin bil-konsegwenza li kien hemm min anke reġaqat għall-eżami. Fl-istess ħin kważi nofs l-istudenti li japplikaw għal kors tal-PGCE biex isiru għalliema ma kinux aċċettati. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru ftaħar li bit-tmexxija tal-Gvern tiegħu pajjiżna ġab l-aqwa riżultati ekonomiċi fl-Unjoni Ewropea kollha kemm hi. Bħalissa l-Kummissjoni Ewropea fi Brussell kellha laqat ma' laqda flimkien għall-ambjent aħjar wara l-Tribunal tal-Appell fil-MEPA ma laqgħetx it-talbiet tal-grupp dwar il-proġett tal-Belt Valletta. Kontrarju għal dak li ġie deċiż u approvat mill-MEPA, il-pjan ta' struttura jgħid li sew il-Parlament kif ukoll il-Ministeri tal-Gvern għandhom ikunu allokati f'palazzi u bereċ eżistenzi fil-belt. Fl-istess waqt, il-Valletta Rehabilitation Project naqas li għamel konsultazzjoni pubblika serja dwar dan il-proġett ta' interess nazzjonali. Għalkemm it-Tribunal tal-Appell tal-MEPA ma ċaħax dak li jgħid il-pjan ta' struttura u lanqas li ma sarrix konsultazzjoni pubblika serja, xorta naqas li għat raġun li l-grupp flimkien għall-ambjent aħjar. Aħna iddiskutejna mal-EU, mal-Bord tal-EU, il-fat li il-pubbliku ġi totalment ignorat fil-oġġezzjonijiet tiegħu fej kellna rekord ta' 1200 oġġezzjoni li waslu il-MEPA. Minħabba li dan huwa nuqqas serju li jmur kontra direttiva tal-Unjoni Ewropea dwar informazzjoni u parteċipazzjoni pubblika, l-għaqda ambjentali flimkien għall-ambjent aħjar resqet il-każ tagħha quddiem il-Kummissjoni Ewropea.